Fissem l-autorità ta' Xandir niprezentaw intervisti ma' Dr. John Zammit għall-Alleanza Liberali, ma' Nazareno Bonnici għall-Partit tal-Ajkla u mal-kandidat indipendenti Tonio Mercia. nil-għawkom għal din xandira uħra minn sensila il-li jiet it l ta' xandir bitħejja l-elezzjoni ġenerali ta' 9 ta' marzu 2013. L-elezzjoni ġenerali minn barra il-partiti il-li dejjem ikonu għati kontestaw jjamżew għaw din id-darba minn tlet kandidati independenti. Fil-fat, sen il-taqaw il-lejla ma' surġon zammi tal-Allianza Liberali sej kollna maħna u koll iktar il-kap tal-partit ta' Lajkla, Nazzareno Bonnici u anke l-kandidat independenti il-sur Tonio Merchia. Pero, il-lejla nibda i bissur bi' sur John Zammit. L-għalħħaġa, sur Zammit, nisallimlek. Nisallimlek. Nisallimlek ta' ispettatu il-kostekuenti 50 tal-ħina xil-ħin jahna u għallur ridu nitklu anke fil-font tal-proposti tijak ġġelek toħroġ l-ewel darba pala elezzjoni ġenerali. l ewwel interventi għak xtaqtu jkun dwar għalix, għasajt li tikkontesta kontesta elezzjoni ġenerali wahdek. Jiena li ġera mux wahdi, konna se noħorġu verja u l-distretti kolla. Jiena wara l-ħriġ darbtejn l-Parlament Ewropew, l tal-Parlament Ewropew, u jiena assoċjat fil partit fil-Allianza, fil-Liberalita l ewropa l-Allianza of Liberals. Daqalu lissa nishtuq t-testja l-elezzjoni ġenerali nazjonali tal-pajizek. U għettilom na' għettilom diffiċli, għallorin għara li fit-2016 bdejt għarmajt l-ewel, ftaħt l-uffiċju għamilna komitat, għanna komitat ta' disa minnis, inklus għanna seksin ta' Zaza u għanka seksin ta' l-dana u ta' nisa. dannisa nofsna għumma expatriates barranin li huma inglisi, danizi, zvedizi li jirtira uġaw Malta, n-nofs il-komitat, għanna as u kol anglikan, mana, għettifem. U bħdħajt narmal partit bil-mod, Seda Tantina, tanti jina mit-tutawzim di timmur Brusselu sib il-grupp tijeta liberali u fil-fatt tanka ħattruna associate member din associate member dinja bil-għandil il-kard kollox, jt-tifem U fiftit kliemħajru l-elezzjoni. L-attivitajiet tagħhom Rallye Brussel, dan huwa Diddi-Rangier li huwa Deputy Prime Minister tal-Belġju. U qabel kien darb taj Prim tal-Belġu. N'Iżnaqraħti tista' tkompli tkellem. Issa jiena qed il-puntiw lenjita l manifesti tiegħek. Haw punti minnhom li forsi jistgħu wieħed jaqbel kulħadd, imma naħseb hawn żewġ punti lil Malti, ħajħol u lek ballan kwin. Iċna dija ta' kampijiet u bajiet ta' nudisti u xtaqtin kien meku koll. Dwar proposta uħra, il-li zgur mux se juhdu bija familja li ta' jixkemmuna. Anti il-familja li ta' li se ta' mili l-ommi ma kellim jom, Pero, proposta. li Is-sugġerejni ja, waqt l-manifest. ma raġun, pero, aħna, l għajt ma wieħed jħt

e da posti tuħra, Għifiri, anka pajzi pal-Italia, Spanju, Portugal. Ma l-għu għel tittigħi l-għal. E, l-għu għel tittigħi l-għal. U kifħatħan? Le, dakil pass un-bat, jekkina n-ġijelet, n nista merli Għifiri pal-private members. Berli un-kella biex-biex daw laf-fari t Anka, per-eżempju, t-ċensura. T-kunni Dan, jikuna naħħa totalment. Anka, pornografija, per eżempju. Għandek ħafna anke assis anglikan, Kellem Għandek ħafna tal-kampiet, tal-nudisti, ul-kemuna. Beda jitħak, speċi. Ma' beda għax għal u għalli, danna protestant, um dori l-Ingilterra, ġifri għal danna l bin Jiena tkellint jien għad kellint ma' lokandira minn naħta fuq ta' Malta, ġifieri, u qalu mhix ħażina u ħajru pa' Bħal Golden Bay, per eżempju, il-ġtejna qed tifhem. Iktar minn waħda ġifieri ħatam. Le, le, nibdew jibdew jibdew waħda. Mhux jien taħħa nagħmilha, jiena ma jiex ġifieri. Ħadd nipprova biex issir. Eh, qed tifhem anke bħal per eżempju aħna semmu nsemmu li l-brotels għandu miġu legalizzati, pal dal kasta ċenizi, per esempio. Għadda t-t-t-t nispiegaw ċenija. Li l-prostitu, l għandu miġu legalizzata. li kun ta' l li kun. Li, dan mux alina għalina Per esempio, jien għandu l-uffiċu taħna. Għadda taħta l-bordel. L-uffiċu l-uffiċu taħna, jiet straight street. Għarajt, corner with Old theater street. Kem diversi drabi jiġu għedin ingliżi ta' 60s, Ifiċu jekk għadhom xemmek il-bar mejdu l-affarijiet dik. Ma da la uh -huh. ah nah, jafux eh, daw antifu, li ma jafux li għadhom xemm. Pero aħna ġifiri anka per eżempju għalix mandu xikuna bħal il-Molen Rux, per eżempju għu Malta. U daw l-affarijiet. Ma fuq entertainment biss. Iva, entertainment. Le, Anna, le, le, mux entertainment. Għaxinti lef, ta' għanna, għanna,

Tmin kommisjoners, Tmin Fostom Cecilia Malmström. Dwar il-messaċ tijak. għanna tminja soċal sendom sitta u il-gris mandom xejn u sħab jenna soċal sendom 13 inkluz barrozo. Issa jenna appella il-min jaqbel maħna bħala liberali biex u li naħjireċ fuq il-distrit it tini distret li huwa Bormla l lista l birgum, il-kalkara, xajra u U fuq s distret li huwa s-sidġiwi xal-ormi u xal Dawk. Nirin Sur zammit, nawgura għalek, kif nawgura il l kulħat għal-dawn l-elezzjoni. Issa fedej il-Maltin, isso, ma Ezzattament. Mela, kien sur... John Zammit, li se kontesta l-elezzjoni ġenerali, ta' 2013 ta' għana 2013 fisem l-Allianza Liberali. Grazie un l Mela, mill ġit nil-għakum għal-ċandiroħra tal-autorita ta' ċandir ta qed nitkelmu għal-kandidati indipendenti u nil-għal-lejla mija il, il tal-partij tal-ajkla Nazzareno Bonnici. Sul Bonnici, frisk mis-suċċess tagħna rissibt li għadda faza bar mass meeting li inti stennejt li ħajkun hemm daqshekk nies pereżempju? Iva stennejt, stennejt. Għax il-poplu li qed jemmen mhux il-Partit il-Kbar. Hemm bżonn xi waħed bħali li simma naħnu lill-poplu. Għax il-poplu li qed jemmen. Għaliex qed jemmek? X'inti tipproponilu pereżempju? Mela, ix-xogħol, ix-xogħol li żgħażagħ li nħadmuhom bwan 25 euro, Marko Sili Lokali, Ix-xol. Ix-sijaw għan 25? Le, ix, le. Għod jirri kullu euro fil-ġemma mal-konsilli lokali. Dik, ma namen ix jekin. Ek jom 100, inti jom 200. Un ħaddimum bħal ħaddiħor. Għax il-bolla, xol ta' għata ħarsu għadaw. Dak palti minnom, dak palti minnom, minn 20.000 li ħaddim Lorenz Gondi. Għax Lorenz Gondi għetjajt, ħaddim

عشان فلوسك يقعدوا ينطفوا التراوه ما سواء وذاك البريدج اللي في الشارع تكلمت انت مع الناس دوار البريدج فرزنطي ايوه تكلمت خلينا نجيب لك البريدج اش البريدج تعبط من هاو تصبح من هاو سكن تصل هاو يصدات هاو سكن تصل هاو تبقى عندي أه. سنه كلها بالشغل دوك شول من نقعدوا نعملوا من تحت الارض باش نفنتوا تعمل شي تزيد تحت الارض الشغل تعملوا فوق البريدج تعمل <applause> شي تزيد تحت الارض باش ترموا شدي دي فيري أو تحت المينا اه ونبقاو مرئين تحت المينا شي فيري اي دي تاع با نعمل كورس او ديش نلتزمو من على لا هاي كلهم كورس كلهم كورس هذا بالنيس بالمالتا اي و من على لا كان نيس المالتين ولا او شي ين كامونا اشتا كامونا ما يسمي يوم ديال بارتيتي ديك لو ميومين مسمي يومين اش اخ تكلمت الفاميليا كامونا نتكلم على كامونا عليش دي ماسوم ويش كمونا ما ديك مش بيتا عالت من بلا من بطا تبغي عندك بيانات على كمونا وش عندي بيانات ايوة كمونا مخلومش عش موحنا فلام بيان ومش نعم بيان ايوة كمونا عندنا بزون انتالاو راحل بحال مخزبار ايوة نعبر مخزبار جيف نعبر مخزبار ايوة اه. في, في كمونا لا ايجي راحل بحال كمونا وانت تحبو ويسئل هزبار عليش عليش اه نحبو ويسئل هزبار عشي من الزواج خزبار عايد خزبار اه. Uħan vota aw fuq ħazzabbar. Uħan vota fuq ismi ħazzabbar. Mix ma għamlu partiti l-gbar. Għar partiti l-gbar li bda vot, jisimu mem fuq il-kalti taħħom, xaj vota l-għom ma jivota l-għom ħettijħor. Għar jille, għem nismi, nivota għal għalli jil nismi, u għem fuq l għara lis, la karkara, bilbu, xajra. Jina għana jida. Għana jida. Għana jida u ta' bormla għadda u s-settel semmejt l-ek, iva, diddar flok l-alternativa, iva, għanajdak, bis-seta għanajdak, diddar bħal poplu għaj votali, jintu fxapport, jintu fxapport ċandi id-dessettijaj, eh, iva, jistaw minn laboristi u nazjonalisti, tu fejt mur l-lum tu fxesemmu tal-ajda, għax il-bira ġenna unni għawdek, Malta, ġenna unni kullum kien, lum tal-ħodu kont għawdek, unżet minn għawdek. Tell li ħrabt u staħbajt il-omar karotza,

Ikkun etemgħu, tamil operazzjoni, tibdil l-arbu, terranġuħ, t batterija u għarraġ ma jitla imxie. Dak mux miraklu? Miraklu? Ah, l mux miraklu? Mista jessan, għu miraklu tal-power miraklu? Aw għafna mirakli, mill daw mirakli, u jħet għandu, mimmi joħmistax il-proposta, jisw għaddej xorogan, minn dol għol jisu jisw iktar mill-li bil għawnek Fadallek l-axar <an> nofs minuta, nishtiqek s-saxħi <sword> konkludi Il-poplu ta' t-tini darba iwa għaj vota għal-partit ajkla lajkla. Għax ta' lajkla mill-lek jamillek suċċess dul pajjiż Ta' lajkla jġib l-ek iċxol, mux nuqqodu nitku b'daw u jafu li bħal-istaqja ċewka kbira <fois> ġafijom għax Klif lili ma jisemmux Malta, Njeni l-Malta l-lawdex u d-dis li għodu kemmuna. U li l-eks tal-prezenza tijak mana il-lejla, da kien is sur Nazareno Bonnici fisem il-partit tal-ajkla. Grazzja u insan kandidat iħor għal-dawk li juma partit independenti u għassur Tonio Surmerċi, għamu wix ġeddit, kif sen nisimow f'dawn l-ftit momenti, f'dawn l-ftit minuti li għanna fl-imkien. Sur Marċi, għafil fatt intiħriċt, Sur għan il-eklaw ħaġa għal l-intervista intiħriċt fl-2008 fissem l-azzjoni nazjonali. ċkin li waslek biex issa toħroċ bħala kandidat independenti? Bħal ma l-parti t azjoni nazjonali, l-darba maħariċ, għallora... kellin naħroċ independenti, Issa jena ħriċ tal-elezzjoni peres li etnara li l-valur insara edin jiġu mwarbin u dana Forse skartati Al-akkost li l il-gbar jiġbru dawk il-voti tal-tannis liberali Nis liberali l-lumet jizdidu għandek specialment il-zaza għatikunu liberali Allora għal-partiet il-gbar, għet jarmu dal-prinċipi biex jattiraw il dazzaza Kenna l-kas per esempio ta' divorzju li jissa għadda u għakas malu, memx ta' kien kenem l-kas ta' tazvijċ dal ħardaw ta' bej. Unjoni ċivili propi għattu. Bej li l istessest Essa l-partiet nejd dik jaraw il-li.

Jek id-dar ta' u għed biz, u daw konu jiexu fil-imkien, jistaj kacċi l il-barra, ġifiri, jien iktar kien għamil mejda tal-kamra il-liġi tal-kohabitation. Issa jek diki għa civil partnership, għaw, tkun id-dar ta' jibari l-siri, biex tkun għalat, speċi, u għdejt il il tip, ta' situazzjoni. Tġibedik, speċi l-biza taħħa ma sekkem. Ma taħseb, per eżempju, inti semmejt il-valuri, taħseb li ma maffari li forsi jinaf taħdem fuqom biex tara dawn il-valuri li jettissemmi. Eħseb, per eżempju, da laħħaret is-semma ħafna l-korruzzjoni u l-fat li natat proklama u għet jenat li damen u sejri fondi xe flus iġi firri li jem korruzzjoni essa di kienet kaz nazjonali għalix għax -e effetwat il-poplu kollu malti għax il-fat li l-azzajt inċtara ktar l-elettriku kien iktar Kallek l-industrija kallet ħallas iktar, għabazet se timpi għal se eknis, għas kall-forsi xtaqet. Mm. L-esportazzjoni kienet iktar, iġbidi kienet ixju nazjonali. Hessa jennajt, li għanka em, fil-liġi klar, u fil-fat fil-bidu tal-kampanja kienet għamet, il-li proġet li, uh, li kallu un-miljon euro. Għal-sieċu, mm -hmm. ten xie tender kienet, spiċċat, xie 57 milju u, u, u baqa ta' d Aħna bħala partijt, għam nilu, konat konna t-lajna l-Ingilterra u rajna impjant li l zibel u l-plastik mm -hmm. u l-affarijiet organiċi jiggas, jammil hom gas mm -hmm. u dal-gas tista tħaddem power station bieh fil-fat kol min jitħol fl internet u jafas Swindon Gasification Plant. jaraw għu impjant illi jiproduċi 5-4 megawatt ta' elektriku u, u jiswa xie, xie 300 miljon ster, sterlina. Iġi veri il-partit nazjonali stet jajt li 50 megawatt għanna bżon. Jekk jessir di tip ta' power station, Jiġi il-protot kollu, plas li kollok residju li u tajjepum, unbat biex rħġieċu għek jithallat u jistajn tuża aggregate ta' toro tista' tamel briks biħ bejn bejn il-kolonni tal-konkrit ċiveri ma' jkollok xej, emissions zero, jow vera ftit. Essa, meta kliptelom daw, għallu li Malta għazlu sistema biologika, sistema li tiffermenta l-skart, tamlu gas, u tuża dak il-gas. Issa di, tiproduċi ħafna t-pit li l-bdiva ma għandhom ktar minnu. Għandek gassiet li jintilfu. Plas li miex daqsa k-efficienti. Laħar ftit sekondi, laħħar messaċ tijak, fl-laħar minuta. l jena, għalma dajemat, ma nix teċin tella fil-partiet il-gbar jena n-niset najdilom tun tunin number numbertu Fil-fatta l fuq distretta ċemmem il-leaders u allora dak li kun jistajat il-wan l-leader tal-partittija u t-tulili. Essa jena fil-karta tal-vot ħankun s-fennet, pal-kandidat independenti, jepo ġungni s-fennet, iġveri matanċan kom fejt intilfu flok t-bdaw minn fuq għal-sfer, bdaw minn sfer għal-fuq. Mela, emmek nir ringrazjaw l-sur Tonio Merci bħala kandidat independenti li se kontesta l-elezzjoni ġenerali ta' 10 marzu 2013. Grazzi tal-attenzjoni għal-darbohra. nsemmelkom.